Il-Papa Franġisku baqa' impressjonat bil-merħba sabiħa li tawh il-Maltin fit-toroq. Sostna dan l-Ambaxxatur Malti fil-Vatikan Frank Zammit li akkumpanja lill-Papa lura fuq l-ajruplan tal-Air Malta lejn Ruma. Zammit saħaq kif ħin minnhom il-Papa sejjaħlu sabiex ikellmu waqt it-titjira. Ma' Zammit il-Papa Franġisku tkellem dwar l-isbaħ esperjenzi fil-jumejn li għamel f'pajjiżna. Dwar dan ukoll ftit tal-ħin wara li wasal f'Ruma, il-Papa kiteb fuq Twitter fejn irringrazzja lil Maltin kollha tal-merħba li tawh. Qal kif ser jibqa' jiftakar lil pajjiżna u saħaq li Malta hija teżżor għall-Knisja Kattolika. Li skopra realtà u skopra pajjiż li ħareġ jilqgħu fit-toroq. Kien impressjonat bl-ammont ta' nies, is-sektaj li jiena Ġwanni Pawlu t-tini fid-90, naħseb jiena dakinhar ikkonkorrew ħafna iktar in-nies. Imma dakinhar jista' jkun li n-nies kienu qed jaraw għall-ewwel darba Vikarju ta' Kristu fuq l-art, mhux f'Ruma, imma f'Malta. Però il-Papa ħareġ sodisfatt, u mhux il-Papa biss. Il-Papa, in-nies tiegħu u anke l-ġurnalisti dalgħodu ċempru li ġurnalisti. Zammit qal kif il-Papa wkoll xtaq jirringrazzja lil kull min kien involut fl-organizzazzjoni ta' żjara tiegħu f'pajjiżna, b'mod partikolari lill kumitat organizzattiv li ħaħsieb iż-żjara papali. F'ħinijiet minnhom ġifieri il-Papa wkoll batalija irringrazzjani qalli li ħappjaċir ħafna Malta u biex nirringrazzja l-awtoritajiet Maltin kemm governattivi u kemm ekklesjastiċi. U ftakar ukoll fil-kumitati organizzattivi. Ġifieri il-Papa xi ħaġa tajba japprezza ħafna. L-eċċellenza tiegħu Frank Zammit tkellem ukoll dwar it-titjira bejn Malta u Ruma. Il-Papa kien seren ħafna, qabel kollox l-ewwel ħin iddedikah għall-qari tal-brevjar u quddiem il-Papa għaluli li din hija prassi ta' kull darba iwaħħlulu fil-club class fejn jkun qiegħed ikona ta' Madonna vvenerata f'Buenos Aires. Frank Zammit spjega ma' News kif l-ajruplan kien maqsum fi 3 partijiet. L-ewwel parti fejn poġġa l-Papa flimkien mal-ogħla awtoritajiet tal-Vatikan. Fit-tieni parti għadu l-membri tad-Dekasteru tal-Komunikazzjoni tal-Vatikan flimkien mal-Gwardji Svizzeri kif ukoll is-Sur Zammit innifsu. Fit-tielet u l-aħħar parti għadu l-ġurnalisti. Zammit innota ukoll il-karattru umanu simpatiku tal-Papa Franġisku, dan hekk kif waqt iż-żjara f'pajjiżna u kellu udjenza privata miegħu. It-tfal tiegħi jinteraktjaw mal-Papa Franġisku sa ippermettilhom li jieħdu selfies miegħu minkejja li kien hemm il-fotografi tal-Vatikan. Staqsew għallhom mela u beda jirrakkonta l-Arċisqof għallhom iż-żgħażagħ tal-lum mhux ritratti tradizzjonali jħobbu jieħdu imma selfies.